Kumpanija partikolari għażlet li tipprova twaqqaf il-kuntratt ta' konċessjoni biex f'Malta u Fgħawdex ikun hemm servizz ta' trasport bil-baħar b'ħinijiet skedati. Qalet dan Transport Malta li spjegat kif għadha kemm issottomettiet ir-risposta tagħha quddiem il-bord tal-kuntratti pubbliċi. Intqal li din il-kumpanija oġġezzjonat mhux fi żmien dettat bil-liġi li fih jistgħu jintalbu kwalunkwe kjarifiċi fuq il-kuntratt. Ġie aċċennat il-konċessjoni tas-servizz ta' trasport bil-baħar f'Malta u Fgħawdex jirrispetta l-liġijiet Ewropej u jagħti servizz fattibbli u kompetittiv. Intqal kif dan is-servizz se jkun operat mill-privat u l-pubbliku se jkun jista' juża kemm it-trasport pubbliku fuq l-art u anki dak fuq il-baħar biex jivvjaġġa minn post tal ieħor. Transport Malta spjegat li dan il-proġett jisħaq li jintużaw opri tal-baħar ħbieb tal-ambjent, jiġifieri li ma jniġsux ħafna u li dan se jkun l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna. Transport Malta saħqet li qiegħed tibqa' tipproteġi l-interessi tal-poplu f'kull stadju ta' dan il-proġett ambizzjuż u tħares il quddiem biex la jgħaddi l-istadju ta' qabel il-kuntratt tinħareġ sejħa biex jibda jopera s-servizz li mistenni jkompli jnaqqas it-traffiku u t-tniġġis.